BirdLife Malta nnotat kliem il-Prim Ministru Joseph Muscat fid-diskors li jagħmel il-ħadd li għadda fuq ħtieġa li jkun hawn ħarsien tal-liġi u l-ordni pubbliku. Fis-qarrija spjegat li huwa ċar li l-Prim Ministru jixtieq li tejjeb il-liġijiet u l-ordni pubbliku ma mhux qiegħed jara ħtieġa urġenti li jiġu nfurzati il-liġijiet ambjentali. Il-kap eżekuttiv ta' BirdLife Malta, Mark Sultana, qal li huwa skoraġġanti li naraw li l-Gvern qed ipoġġi l-ambjent taħt nett fil-lista ta' prijoritajiet tiegħu. Kif huma l-affarijiet illum fil-kampanja Maltija ma jeżisti l-ebda nfurzar. Mark Sultana semma li l-mod illegali kif in-nassaba qed jaqbdu jokkupaw l-art sewwa pubblika kif ukoll privata. It-tieni l-użu mifrux ta' mezzi artifiċjali u illegali biex jinqabdu l-asafar u t-tielet jiġi il-qtil illegali ta' speċi protetti. BirdLife Malta insistit li dawn l-illegalitajiet għandhom jitwaqfu imma l-Pulizija mi qed tieħu prattikament l-ebda azzjoni. Intant fit-tra indirizzata l-Kummissarju tal-Pulizija Lorenz Kutajer, President tal-CABS Heinz Schwarz sostna li bosta jinsabu bl-impressjoni li minflok il-Pulizija qed tieħu l-passi neċessari biex ir-reati kontra l-ħajja naturali u ambjentali jitwaqfu din qed jittolleraw l-insib ta' fost oħrajn il-pluviri bl-użu allarmanti ta' aġeġġi elettroniċi matul il-lejl. Il-CABS qalet li 83% tal-każijiet irrappurtati lill pulizija lanqas biss ħadu azzjoni dwarhom. Fl-aħħar 3 snin il-CABS għamlet ma' 43 telefonata lill-Pulizija dwar l-insib ta' asafar protetti matul il-lejl fejn ġew irrappurtati mal-100 sit illegali. 36 minn dawn it-43 rapport lanqas biss ittieħdet azzjoni fuqhom.